Il-ħajja m'għandix prezz. Il-ħajja umana għandha l-akbar valur. Kien dan li qal l-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joseph Galea Kurmi waqt l-omelija tal-quddies li saret b'ċelebrazzjoni favur il-ħajja umana mill-konċepiment li saret fil-Konkatedral ta' San Ġwan organizzata mill-Malta Unborn Child Platform. Monsinjur Galea Kurmi għamel referenza għal każ tal-qtil ta' Pelinkajja fejn qal li kull ħajja umana irridu nipproteġuha b'kull mezz possibbli. Miżuri kollha neċessarji biex nipproteġu il-ħaddiema fuq post tax-xogħol. Inħarsu il-ħolqien mill-ispreġu għax ambjent meqrud għandu effett dirett fuq il-ħajja. Niddefendu il-vittmi ta' vjolenza domestika li joħorġu mis-sitwazzjoni ta' abbuż. Insalvaw id-dak li qegħdin f'riskju li jerqu u jisparixxu fil-Mediterran u rrid infakkar il-ftit ġranet ilu midwar ta' persuni osthom tarbija oħra li ma sabux għajnuna. Huwa saħaq li dak li qed ikun propost fil-Parlament se jkun qed jaċċetta l-qerda ta' ħajjiet innoċenti meta pajjiżna qatt ma falla milli jipproteġi lill-ommijiet. Dak li tiġi propost ifisser effettivament li jkun aċċettat li ttemm il-ħajja umana fil-ġuf f'ċirkustanzi partikolari. Irridu nkunu ċari ħafna f'xejn ngħidu. Fejn hi kwestjoni ta' periklu għall-ħajja tal-om li qatt ma kienet problema fl-aħħar snin. U mhix problema llum. Għall-okkażjoni sar ukoll diskors qasir mill-ġinekologu George Buttigieg fejn saħaq li pajjiżna għandu jipproteġi lil kull ħajja umana mill-bidu sa tmiem tagħha. Ma nħallux l-abjad tal-bandiera Maltija jittebba bid-demm tal-innoċenti. Preżenti għall-quddies kien hemm fost l-oħrajn il-President ta' Malta George Vella flimkien mas-Sinjura tiegħu Miriam Vella.